Għat-tieni sena konsekuttiva f'Għawdex se jsir il-Festival Internazzjonali Tal-Ikel fil-Pjazza tax-Xewkija bejn il-ġimgħa 10 u s-Sibt 11 ta' Awwissu. Quintin Xerri, l-organizzatur tal-avveniment, qal li din is-sena il-parteċipanti qed jilqgħu l-isfida li jippruvaw iservu madwar 3000 Platt Kull Lejl. Sfida għal koki parteċipi li jridu jassiguraw il-kwalità u t-tjubija fl-ikel fil-waqt li jirnexxilhom iservu dawn il-platti f'ħin qasir. L-avveniment f'Għawdex ser ikompli jikber, ser ikun maqsum fuq jumejn b'mira illi isiru 3000 platt f'kull lejl. Din hija ambizzjoni interessanti, ambizzjoni sabiħa li ser tkompli toħloq entużjażmu fost atmosfera sabiħa li ser ikun hawn fil-Pjazza tax-Xewkija. Il-Ministru għal Għawdex Ġustin Karwana qalet li wara s-suċċess li kiseb dan il-festival is-sena li għaddiet u ġibet lejh madwar 6000 ruħ, din is-sena il-Ministeru għal Għawdex ħaseb biex ikabbar din l-attività flimkien mal-organizzaturi. L-ikel se jvarja minn Malti, Indjan, Amerikan, Olandiż, Taljan u Ġermaniż, fil-waqt li se jkun hemm enfasi partikolari fuq dak Awċi. Ħajkonna rappreżentanti minn diversi pajjiżi li ħajkunu qegħdin jippreparaw ikel tipiċi minn pajjiżi differenti minn lokalitajiet differenti. Mhux binqas il-prodott tipiku Awċi li se jkun qed jispikka biex nagħtu promozzjoni tal-prodott Awċi, il-prodott ġenwin Awċi, però wkoll biex ikun din l-attività tkun vetrina mhux biss tax-Xewkija imma wkoll ta' Għawdex kollu. Is-Sindku tax-Xewkija Pola Zoppardi awgura li din l-edizzjoni terġa' tkun ta' suċċess, hekk kif minna se tgawdi mhux biss ix-Xewkija imma Għawdex kollu. Dan ħajkun avveniment illi ħajjiġbed u jatratta nies sew lokali kif ukoll Maltin u barranin u żgur li Għawdex ħajkellu dak il-potenzjal dejjem ikbar għal-ġita gżira tagħna. Dan huma avvenimenti li gawdi minnhom kulħadd barra li kulħadd jieħu pjaċir dak li jkunu għaddej. Id-dħul għall-attività huwa b'xejn. Ix-xorb u l-inbit se jkunu bi prezzijiet raġonevoli fil-waqt li se jkun hemm shuttle service offrut mill-imġarsa x-Xewkija u lura.